Inselmulkom u natukom il-lejla tajba. Għal darbohra ninsabu f'xandira diretta mis-santwarju ta' Pinu fl-Arb Għawdex, fejn f'eżerċizzju sabiħ tas smigħ tal-kelma tal-Alla illi qed nagħmlu mhux biss matul dan iż-żmien tar-Randan imma tul is-sena kollha, imma b'mod partikolari f'dan iż-żmien illi fih il-Knisja ssejħilna biex nisimgħu mill-ġdid u b'aktar qawwa il-kelma ta' Alla is-sejħa tiegħu għal konverżjoni. Inwaslu u ngħixu flimkien anki intom minn djarkom li qed isseguna bir-radju jew bit-televiżjoni il-Lezzjo Divina, it-tifsira spiritwali tal-kelma tal-Alla, partikolarment tal-Vanġelu tal-lum, ir-rabaħat tar-Randan. Il-Vanġelu minn San Ġwan illi nistgħu ngħidu li jiġbor ftit sentenzi
il-messaġġ kollu tal-kelma tal-Alla u tas-salvazzjoni. Alla hekk ħabb id-dinja illi ta' lill-Ibnu il-waħdini. Il-lezzju divina llum sejra titmexxa mill-Biblista Dun Charles Buttigieg. Għalhekk ninaqdu flimkien mal-kor preżenti hawnhekk fis-santwarju biex inkantaw l-ewwel innu Kun int id-dawl. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Mulej, inġbarna madwar il-kelma tiegħek għaliex nafu u nemnu li l-kelma tiegħek hija d-dawl tal-verità. Il-kelma tiegħek nissel fina il-fidi biex aħna nemnu fik u insalvaw. Għamil mulej f'din il-mixja tar-Randan li wasalna f'nofsa aħna nkomplu nfittxu il-laqa tagħna miegħek. Għatina grazzja mulej biex il-laqa tagħna miegħek twellidna mill-ġdid, tbiddilna u nsibu d-dawl tal-verità. Dan nitolbuk mulej il-lejla bi Kristu Sidna. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu: kif Mosè rafa s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla hekk ħabb lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baċ lill-Ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa ikkundannat
għax ma jemmix fl-isem tal-Iben il-waħdini ta' Alla. U l-ġudizzju huwa dan li d-dawl ġie fid-dinja imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl għax l-emil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl u ma jersaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. F'dan il-ħadd ħuti ir-rabaħat ta' Randan, il-liturġija, il-Vanġelu ta' San Ġwan ilaqana ma' figura partikolari, ma' disċiplu partikolari, Nikodemu. Nikodemu jixtieq jagħmel din il-mixja. Aħna wkoll il-lejla nixtiequ nagħmlu din il-mixja tar-Randan mid-dlam għad-dawl. Ħanaraw ftit flimkien naqsmu din il-kelma tal-Alla lejla u naraw kif din l-avventura ta' bidla ta' ħolqien ġdid kif tiżvolġi u ssib il-glorja u r-rebħa fid-dawl ta' Kristu. F'dak iż-żmien Ġesu qal lil Nikodemu kif Mosè refa' is-serb fid-deżert hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bejn il-bniedem
biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. L-ewwel nett irridu naqbdu dan il-vers tal-kapitlu 3 vers 14 fil-kuntest ta' dan id-diskors li għamel Ġesu lil Nikodemu. F'San Ġwan fil-Vanġelu għandna 7 diskorsi. Għandna l-ewwel wieħed li huwa dan tan Nikodemu. Imbagħad għandna id-diskors ta' Ġesu mas-Samaritana, għandna id-diskors ta' Ġesu fl-okkażjoni tal-fejqan tal-matub ta' Betesda, ir-raba' diskors tal-Ewkaristija, il-ħames diskors huwa fl-okkażjoni tal-festa tal-Erejjex, imbagħad fl-episodju tal-Adultera, imbagħad id-diskors twil mill-kapitli 13 sa 16, id-diskors tal-aħħar li jinvolvi fih it-talba wkoll saċerdotali ta' Ġesu waqt l-aħħar ċena. Imma dan il-Vanġelu tal-lum huwa parti mill-ewwel diskors li qed jagħmel Ġesu fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Vanġelu ta' San Ġwan huwa Vanġelu importanti ħuti. Oriġina jgħid li l-fjur tal-Iskrittura huma il-Vanġeli. Imbagħad jerġa' jgħid il-fju tal-Vanġeli, il-perla tal-Vanġeli huwa l-Vanġelu ta' San Ġwan. U dan jagħmel sens għaliex huwa Vanġelu miktub iktar tard għandna l-esperjenza tal-Knisja tal-bidu li bdiet tgħix l-Ewkaristija, bdiet tgħix il-preżenza ta' Kristu u għalhekk qiegħda tfittex ukoll hija is-salvazzjoni u l-ferħ tal-ħajja ta' dejjem. Id-dixxiplu nsejħulu hekk Nikodemu insibuh biss fil-Vanġelu ta' San Ġwan. Nikodemu kien wieħed mill-kbarat tal-Fariżej. Kien għarif tal-liġi, skriba, membru tas-Sinedriju. Kien VIP, a very important person. Iżda it-tagħlim tiegħu u l-mod ta' kif kien qed jgħix bħala Fariżew ma kienx qiegħed jagħtih dik iċ-ċertezza, dik is-sigurezza, dak is-sodisfazzjon li hu kien ifittex. U għalhekk imur ifittex lil Ġesu. Il-Vanġelu jgħidilna li huwa mar ġie għand Ġesu bil-lejl. Din il-laqgħa saret bil-lejl. Ovvjament persuna kbira bħal Nikodemu ma rridx jintaraf min-nies li sejjer għal Ġesu. Imma dan il-lejl jirrifletti ħafna affarijiet. L-ewwel nett il-lejl fil-Bibja huwa marbut mad-dlam. Id-dlam huwa marbut mad-dnub, mal-ħażen, huwa marbut max-xitan, huwa marbut mal-ħallil li jidħol biex jisraq, joqtol u jeqret. Id-dlam joħloq ċertu wkoll insikurezza. Ma tax fejn se timxi, se taħbad l-hawn u l-hemm. Id-dlam joħloq biża'. U jien naħseb propru kien din il-biża' li ħakmet lil Nikodemu
li ma kienx kuntent bħala Fariżew kien qiegħed ilaqqat ukoll ħafna twissijiet minn Ġesu, intom il-Fariżej oqbra mbajda, nisel li fat u għalhekk ħass il-bżonn li jintaqa' ma' Ġesu. Bil-lejl. Il-kelma Griega bil-lejl, il-lejl hija niktos. Kombinazzjoni hemm daqsxejn xebb bejn il-kelma Griega niktos lejl u l-isem Nikodemu. Ma ħnaraw iktar wara dan l-isem eżattament xi jfisser ħuti. U Ġesu waqt li jgħidlu li jeħtieġ jitwieled mill-ġdid u Nikodemu ma jistax jifhem kif wieħed jista' jerġa' jidħol fil-ġuf ta' ommu u Ġesu jerġa' jispjegalu, Ġesu jgħidlu kif Mosè refa' is-serb fid-deżert hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bejn il-bniedem. Ikoll nafu l-istorja tad-deżert li nsibuha fil-ktieb tan-Numri. Il-poplu li beda jgerger wara li Alla ħelsu mill-madmat mill-jasar tal-Eġittu. Il-poplu beda jgergex fid-deżert m'hemmx ilma, qegħdin jieklu ikel ħafif. Il-manna għalula ikel ħafif. Dew jgħidu kemm konna aħjar fl-Eġittu. U għalhekk il-poplu li tilef il-fiduċja f'Alla, il-poplu tbiet minn Alla. U ġie l-mument tal-prova fid-deżert deru is-srieb velenużi. Mietu ħafna, ingidmu ħafna bil-velenu. U għalhekk il-poplu dar lejn Mosè u Mosè talab lil Alla. U Alla qallu biex jagħmel fuq qarblu serb tal-bronz. Biex kull min jingidem mis-serb velenuż iħares leh u jfiq. Din ma kienx maġija ħuti. Imma dan kien prova għal poplu sabiex xejn jħares lejn is-serb jinduna Alla x'għamel miegħu. Jinduna li Alla ħelsu mill-jasar tal-Eġittu. Jinduna li huwa żbalja li dar kontra Alla. U fis-serb tal-bronz huwa jerġa' jsib lil Alla. Jerġa' jsib il-fejqan tiegħu. Alla li ħelsu mill-iskjavitu tal-Eġittu, Alla li jista' jfejqu. Għaliex Jahve il-mulej huwa t-tabib tiegħek, kif insibu fil-ktieb tal-Esodu il-kapitlu 15. U dan l-episodju jerġa' jkun interpretat tajjeb fil-ktieb tal-Erf, il-kapitlu 16, il-vers 7, fejn naqraw ċaru tont. Għax kull min kien idur leħ lejn is-serb tal-bronz kien jisalva. Mhux b'dak li kien jara, iżda bik li jissalva lil kulħadd. Iżda bik mulej li jissalva lil kulħadd. Kien meħtieġ li jintrefa s-serb. Hawnhekk għandna l-kelma merfuħ, il-kelma Griega hipso, tfisser oli, però mbagħad fil-Grek din il-kelma wkoll tieħu tifsira teoloġika
ta' glorifikazzjoni, doxaxo. U ħanaraw għaliex fil-fatt Ġwanni l-Evanġelista f'kull diskors li jagħmel, f'kull miraklu li naraw fil-Vanġelju tiegħu, f'kull sinjal biex ikun iktar eżatt, iħabbar l-ikbar sinjal. Is-sinjal tal-misteru wieħed ta' Kristu merfuh fuq is-salib u glorifikat. U b'dan il-mod li bħalma Mosè refa' is-seb tal-bronz fid-deżert jeħtieġ, u din il-kelma jeħtieġ ħuti ġejja minn Alla, mill-imħabba tiegħu, tiftakruha San Luqa jużaha ħafna wkoll din il-kelma jeħtieġ bil-Grieg dej, jeħtieġ taqtu ma' gżira. L-imħabba ta' Alla, il-providenza tiegħu, hekk jeħtieġ ikun merfuh bin il-bniedem biex kull min jemmen, u hawnhekk għandna tifsira ta' kontinwità, nibqgħu nemmnu fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Jiġifieri l-ħajja ta' bla tmiem, eżattament ta' bla żmien, għax dik hija l-eternità. Il-fuq mill-żmien, il-fuq mill-ispazju. U bħalma is-seb tal-bronz kien ifakkarhom li huma għandu jduru lejn Alla għaliex ingidmu, hekk ukoll aħna b'Ġesu merfuh fuq is-salib iżda glorifikat narfu ukoll li aħna salvi. U hawnhekk nislef minn San Pawl mit-tieni ittra tiegħu lill-Korintin kapitlu 5 il-vers 21. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex insibu fih ġustizzja tal-Alla, is-salvazzjoni ta' Alla. Kemm sabiħa ħuti din l-imħabba ta' Alla, l-imħabba ta' Alla li toħloq, l-imħabba ta' Alla li twellet mill-ġdid. U dan kien qed jgħidlu Ġesu l Nikodemu. U din kienet l-esperjenza wkoll tiegħu ta' twelid mill-ġdid. F'dan is-seb tal-bronz hemm l-element ta' memorja, rikordare, tersaq lejn il-qalb ta' Alla. Fl-Ebrajk għandna żakar li fil-Malti mbagħad taħt il-kelma dakkar. Wieħed jerġa' jiġġenera bħalma l-bidwi jiġġenera idakkar il-pjanta jew inkella l-insett, in-naħla iddakkar il-fjura. U hekk ukoll aħna nerġgħu niġġeneraw il-memorja dak li Alla għamel għalina. U għalhekk jiġi randan ħuti biex nerġgħu niddakru, biex din il-memorja ma tibqax xi ħaġa tal-passat imma ssir laħam preżent għaliex il-verb tal-Alla ħuti sar bniedem. Ħnaqra t-tieni parti li hija l-parti wkoll ċentrali. Għax Alla hekk ħabb lid-dinja li tali l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx
iżda jkollu il-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma baċ l-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja ssalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa kkundannat għax m'emminx fl-isem tal-Ibn il-waħdini ta' Alla. Dan il-vers Ġwanni 3:16 huwa favorit ħafna fost ħutna l-insara il-protestanti. Ek ħafna preachers Amerikani jużaw ħafna dan il-vers bħala motto. Jien laqatni wkoll l-episodju ta' dak l-astronauta 50 sena ilu jew iktar fil-1972 fil-missjoni ta' Apollo 16 li kienu reġgħu niżlu l-astronauti fuq il-qamar u l-astronauta Charles Duke ara dan il-verset minn fuq il-qamar iħares lejn id-dinja. Dik ix-xena mill-isba tad-dinja tal-umanità. Alla ħab id-dinja, Alla ħab il-kosmos, Alla ħab il-bniedem. Għax Alla hekk ħab lid-dinja li tali l-ibnu l-waħdini. Iva Alla tana lil Ġesu bħala sagrifiċċju fuq is-salib biex jifdina u jisalvana. U għalhekk dan il-mument ta' elevazzjoni kif tgħidilna l-Knisja oħtna tal-Vant kif jiċċelebraw il-festa tas-Salib fl-14 ta' Settembru, il-festa tal-elevazzjoni tas-Salib, għalina l-insar tal-Punent tiġi l-eżaltazzjoni tas-Salib, ir-rebħa tas-Salib. Għaliex għal San Ġwan Huti Ġesu fuq is-Salib hija l-ikbar sija. Hija s-sija tal-glorja. Kif aħna wkoll ngħidu għat-tieni parti tal-Vanġelu ta' San Ġwan. Illi il-mirakli jħejju għal dan il-mument tal-glorja. Mhux ta' bxejn ukoll illi San George preka iħares lejn is-salib bħala l-ktieb il-kbir. Il-ktieb illi janina bil-fidi u bl-imħabba ta' Alla Huti. Huwa propju f'dan il-vers 3:16, ġifieri vers 16, li għall-ewwel darba insibu il-kelma agape, Alla ħab. Egapesa. Hija kelma jużaha ħafna San Ġwan biex ngħidlek San Ġwan jużaha 33 darba mit-73 darba li nsibuha fil-Ġdid Testament. Imħabba mingħajr interessi. Imħabba li mhix marbuta ma' xi interess personali, ma' xi pjaċir, ma' l-eros, jew imħabba ta' ħbiberija filija li xi kultant tinganna, imma hija l-imħabba ta' Alla, agape. Alla li qatt ma jingannana, għaliex Alla huwa mħabba. Alla huwa verità, m'hemmx erq fih. U għalhekk huwa tajjeb li joħloq Huti, huwa tajjeb li jerġa' joħloq.
Il-ħażin ma joħloqx. Il-ħażin qatt ma jista' joħloq. Il-ħażin ifarrak, ikisser. Alla għaliex hu mħabba ħalaq tagħna l-ħolqien, ħalaq id-dinja. Bat lill-ibnu il-waħdini. U hawnhekk nerġgħu nsibu kelma oħra importanti l-fidi, il-kelma pistis li għal darb'oħra hija kelma wkoll li juża San Ġwan diversi drabi. Dik il-fiduċja, dik il-konvinzjoni. Aħna ħuti fil-ħajja tagħna nieħdu ħafna riski. Ma nibżewx nieħdu riskju f'Alla, imma huwa riskju fis-sod. Kelma riskju mhix eżatta, kif qed ngħidha, għax hija fiduċja, hija konvinzjoni u Alla qatt mhux se jingannana. Jgħidilna għax Alla ma bax l-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq. Hawnhekk għandna kelma Griega għal ġudizzju kriżis. Aħna nużaw ukoll kriżi. Kelma kriżi xi tfisser? Tfisser qasma, xpakkatura li toħloq deċiżjoni. Aħna il-ġudizzju tagħna huwa deċiżjoni bejn it-tajjeb u bejn il-ħażin, bejn id-dlam u d-dawl. U r-Randan huwa din l-okkażjoni biex jenna namlu din is-separazzjoni. U nażlu t-tajjeb, nażlu is-salvazzjoni. Min jemmen ma jkunx ikkundannat. Iżda min ma jemminx huwa ġa ikkundannat. Xi jfisser dan ħuti? Min ma jemminx ma jridx jersa lejn id-dawl. Jrid jibqa' fid-dlam. Ma jridx juri id-dnub tiegħu. Ma jridx iperreċ id-dnub tiegħu. Ma jridx jinbidel. Imma jibqa' fid-dlam. U għalhekk la darba jagħmel din l-għażla mhux se jsib dik il-laqgħa ta' mħabba ma' Ġesu. Mhux se jsib dik l-imħabba ta' Alla. Imma hija għażla personali. Hija telfa kbira. Hija traċedja. Hija traċedja tad-dinja tal-lum li warbet lil Alla. U warbitu ċertu konvinzjoni għaliex id-gergir iwassal biex inti tpoġġi l-fiduċja tiegħek fl-affarijiet tad-dinja. Il-kelma fidi ħuti hija kelma qawwija illi trid timbultana f'dan iż-żmien tar-Randan biex nerġgħu nitwieldu minn ġdid. Din hija l-esperjenza ħuti ta' Nikodemu li kien qiegħed fil-biża', kien imħawwad, kien qiegħed fid-dlam. U għalhekk mar ifittex lil Ġesu u jibda jemmen. Ħaniġu ħuti issa għal parti l-aħħar waħda ma hija terġa' tiġbor kollox. U l-ġudizzju huwa dan
li id-dawl ġie fid-dinja. Imma l-bnedmin ħabbew id-dlam iktar mid-dawl. Aħna din nħobbu id-dlam iktar mid-dawl għax l-emil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl u ma jersaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Semmejna dlam, semmejna l-laqa ta' Nikodemu ma' Ġesu. Issa Nikodemu jibda jiddawwal bid-dawl ta' Kristu. U jekk għattilkom fil-bidu id-dlam huwa marbut mal-ħażen, mal-biża, id-dawl huwa marbut mal-ħolqien ġdid. Id-dawl huwa marbut mal-fidi. Id-dawl huwa marbut mal-verità. Id-dawl huwa marbut mal-ferħ li anke qegħdin niċċelebraw f'dan ir-raba' ħadd tar-Randan, kif indikat ukoll bil-kulur liturġiku roża. Il-letizja tad-dixxiplu li jsib lil Kristu. Il-Bibja titkellem kontinwament ħuti mid-dawl. Fil-ħolqien jissemma d-dawl u fl-Apokalissi l-aħħar ktieb jissemma d-dawl. Ġerusalem ċelesti tas-sema hija mdawla għal dejjem. Għaliex ħuti Alla tagħna huwa dawl, hekk jgħidilna San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu. Alla hu dawl u ebda dlam ma hemm fih. San Pawlu wkoll fl-ewwel ittra lil Timotju jgħid hu jagħmar f'dawl li ħadd ma jista' jersaq leh. Dawl qawwi. U San Ġagbu jgħidilna wkoll fl-ittra tiegħu il-missier l-għajn tad-dawl. Alla wkoll kien dawl għall-poplu ta' Iżrael, kien jakkumpanjah bil-lejl bil-kolonna tan-nar, bil-kolonna tad-dawl. Mbagħad għandna wkoll ħuti is-salmi li kontinwament juruna dan id-dawl tas-salvazzjoni. Xi ngħidu wkoll għall-profeti, il-profet Iżajja jħabbar il-jum tal-ħelsien, anke l-jum tal-ħelsien mill-eżilju li anke smajna fl-ewwel qari tal-liturġija tal-lum. Jum il-ħelsien għal poplu xkejken u msejken kellu jkun bħal jum ta' dawl jiddi fid-dlam. U Ġesu hekk ukoll der fil-Vanġeli, dawl biex jidawwal lil ġnus. Ħuti, din hija l-esperjenza li se nagħmlu wkoll fil-velja l-kbira ta' Sitti Lejt, mid-dlam għad-dawl, mill-biża għall-verità, mid-dnub għall-grazzja. Il-velja li tibda fid-dlam imma mbagħad tirrenja fid-dawl tal-glorja, fid-dawl tal-qawmien. U San Ġwan għalhekk f'din il-parti juża dan l-element tad-dawl biex jurina li d-dixxiplu li jersaq lejn Alla qiegħed jersaq lejn id-dawl. U għaliex jiġi il-mument tar-rebħa?
Għax inti tinduna hemmhekk li inti bniedem midneb, li inti tinduna hemmhekk li inti batut, inti tinduna hemmhekk li għandek il-bżonn ta' xi ħadd il fuq minnek biex jidher id-dnub tiegħek u Alla dan id-dnub jaħfirulek. U bekk aħna ħuti nsiru u liet id-dawl. Għalhekk ħuti din hija l-bidla li qiegħda sseħħ f'Nikodemu illum, il-metanoja, il-bidla fi ħsieb, il-bidla fil-fissazzjoni fariżajka li kellu Nikodemu. U din il-bidla ħuti seħħet għaliex dan il-personaġġ Nikodemu li jidher fil-bidu tal-Evanġelju ta' San Ġwan, kapitlu 3, jerġa' jitfaċċa fil-kapitlu 7 fejn hemmhekk il-Fariżej jibdew jiddiskutu kif jibdew jeleminaw lil Ġesu u Nikodemu ikunu li jaqbes għalih minkejja li laqgħet iċ-ċenfira minn sħabu jgħidulu m'intix ukoll int mill-Galilea, jista' joħroġ xi ħadd mill-Galilea. Ma mbagħad Nikodemu ħuti narah fil-kapitlu 17. Nikodemu mexa it-triq tas-salib. Nikodemu kien taħt is-salib. Ma beżax iktar. Ma beżax iktar minkejja li kien persuna importanti minn sħabu l-oħra mill-grupp tal-Fariżej. Kisser dan iċ-ċirku biex huwa jkun dixxiplu ta' Ġesu. U fid-dawl tax-xemx għax qabel ma dalam huwa ħejja flimkien ma' Ġuseppi minn Arimateja id-difna xirqa tas-Sultan Rebbieħ. Qegħdin naraw mela ħuti dan il-miraklu li seħħ f'Nikodemu mid-dlam għad-dawl. U l-isem Nikodemu hekk ifisser ir-rebħa tal-poplu. Ir-rebħa tal-poplu tal-Alla. Il-poplu tal-Alla li kien miexi fid-dlam ra dawl kbir. U aħna ħuti huwa dan il-poplu li nxandru l-Kristu imsallab. Ma nibżewx nxandru lil Ġesu. Insemmu din il-ġrajja tan-nies tal-belt ta' Silwaj fil-Litwanja. Dawn huma nsara, ħafna minnhom Ortodossi, ħafna minnhom ukoll Kattoliċi tal-Rit tal-Vant. U dawn sa mis-snin 60 u 70 kienu bdew iżejnu għolja fil-belt tagħhom bis-slaleb. U għal 3 darbiet ir-reġim komunista, ir-reġim ta' minar Alla, kisser bil-bulldozers dawn is-slaleb. Imma għal darba, darbtejn 3, il-poplu reġa' ħawwel dawn is-slaleb. U din l-għolja llum li hemm żewda tant slaleb li forsi wkoll mortu tarawha hija simbolu tar-rebħa ta' Kristu. Ejjew ħuti ma niddejqux, inperċu is-salib kullimkien fil-postijiet tagħna. Din hija l-emblema tagħna ħuti. Għaliex x'in aħna nħarsu lejn Ġesu, aħna nindunaw li aħna mitimbin. Aħna nindunaw li aħna maħbubin. U aħna ġejna salvati bid-dem tal-ħaruf.
nixtieq naqralkom ftit xtejt il-Knisja tal-Etjopja dwar is-salib. Fil-liturġija tal-Etjopja fejn hemm ukoll Kattoliċi hemm qima u tifħil kbir lejn is-salib ta' Kristu. Iħarsu leh bħala l-injama mediċinali, l-injama tal-fejqan, is-siġra tal-ħajja, il-mannara kontra Satana, it-tarka kontra l-għadu, il-bastun tal-fidi, l-artal tal-ħaruf, l-għajn tal-imbit, l-ewda li ġiet ikkonsagrata bid-dem ta' Kristu, il-kuruna tar-reb. Dan għandu jkun ħuti wkoll il-mixja tagħna meta nhar il-ġimgħa kbira aħna wkoll nitelgħu biex inbusu l-ewda tas-salib. Ejjew ukoll f'dak il-mument nindunaw bix-xejn tagħna, bl-iżbalji tagħna biex imbagħad kalla jrid l-għada sitti lejt niċċelebraw ir-rebħa bħalma ċċelebraw ħuna mhux iktar il-Fariżew imma id-dixxiplu Nikodemu. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Issa nqumu bil-wifqa u nkantaw flimkien. Is
min kull deni jitolbu l-barka ta' Alla. ويباركنا Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu immorru fil-paċi ta' Kristu. B'dak l-innu sabiħ naslu fit-tmiem ix-xandira tal-lejla tal-lezzjon divina mis-santwarju ta' Pinu fejn wassalnilkom ir-riflessjonijiet la' qasammana tas-sew sbieħ Dun Charles Buttigieg fuq il-Vanġelu tal-lum meħud minn San Ġwan. Infakrukom illi barra l-lezzjon divina bħallum ġimgħa fl-istess ħin dejjem minn dan is-santwarju l-appuntament sabiħ illi għandna għal ħadd li ġej bħala komunità Dioċesana f'Għawdex imma nistiednu jingħaqdu magħna dawk kollha li jixtiequ wkoll minn postijiet oħrajn hija l-Via Sagra Dioċesana illi l-Isqof Anton Tewma sejjer imexxi minn quddiem is-Santwarju ta' Pinu tul l-istazzjonijiet għal fuq l-għolja ta' Ammar faċċata tas-Santwarju. Din il-Via Sagra illi din is-sena riflessjonijiet għalija inkitbu esperjenzi differenti minn dawk li jagħmlu użu mis-servizzi tal-Fondazzjoni Oasi f'Għawdex sejra tibda fl-4:30 ta' wara nofsinhar il-ħadd li ġej 17 ta' Marzu fl-4:30 ta' wara nofsinhar minn quddiem is-Santwarju ta' Pinu. Din ukoll tkun imxandra fuq il-mezzi soċjali tagħna. Mill-bqija ma tfadlilna xejn li nirringrazzjawkom minn qalb nawgurawkom il-tkomplija ta' Randan Qaddis hekk kif ġimgħa wara l-oħra noqorbu lejn l-akbar festa tal-Knisja Nisranija, il-festa tal-Għid il-Kbir. Il-lejl tajjeb il kulħadd.